Fl-okkażjoni tal-20 anniversarju mit-twaqqif tagħhom u b'investiment ta' 500,000 euro, Mickey's Child Educare Centers inauguraw it-tieni kindergarten tagħhom. Il-fundatur ta' Mickey's, Lucian Zamit, spjegat li matul il-vjaġġ li forma dawn l-aħħar 20 sena l-edukazzjoni tat-tfal kienet il-prijorità ewlenija tagħhom. Lucian ħaditna lura l-1996 meta ma kinux jeżistu korsijiet speċifiċi għal childcare. Tiddeskrivi d-differenza minn 20 sena ilu għallum f'dan il-qasam bħala enormi. Illum il-ġurnata qegħdin naħdmu ħafna iktar fuq edukazzjoni bikrija. Il-ġenituri wkoll jafu x'iridu jfittxu biex naraw li t-tfal qegħdin jieħdu dak li jistħoq ilhom. Lucian spjegat kif bl-introduzzjoni tal-miżura ta' dan il-gvern ta' Childcare b'xejn kienu mħeġġa jinvestu iżjed. Infatti b'din l-iskema żdied in-numru ta' tfal u la darba żdiedu tfal kellhom jiżdiedu l-impjegati biex issa ilaħqu l-55. Din inizjattiva ntlaqtet tajjeb minn kull aspett. Għal-ġenituri, ovvjament, illi hija ta' għajnuna sostanzjali, it-tfal qegħdin jibbenefikaw iżjed għax forsi jekk kien hemm min jaddilu ħsieb illi ħajħallihom id-dar jew inkella mal-relatives issa iktar jistgħu jġibuhom ġo childcare kumdita u aħna għalina l-operat li nistgħu nippjanaw u anke lill-impjegati jintuhom kundizzjonijiet aħjar. L-inaugurazzjoni tal-kindergarten fil-Pjeta saret fil-preżenza tal-Ministru l-Edukazzjoni u x-Xogħol Everest Bartola, illi tenna l-impenn tal-Gvern biex tingħata iktar importanza lill-edukazzjoni bikrija.